Okkażjoni oħra li fiha żgħażagħ tkellmu mal-Prim Ministru, qasmu l-idea tagħhom, iddiskutew ma' Lorenz Gonzi u ma ddejqux jiresqu l-ħsibijiet tagħhom. Meta jiġi d-9 ta' Marzu, il-vot tiegħi ħanatih lill-Partit Nazzjonalista mhux biss minħabba l-proposti li hemm fil-manifest u għas-serħan tal-moħħ, imma bħala grazzi u grazzi mill-qalb tal-opportunitajiet kollha li tajtni s'issa. Thank you. Il-blokk il-ġdid tal-IT Services, il-blokk il-ġdid tad-Dipartiment tal-ICT. Dan huma investimenti b'ħafna miljuni li l-Gvern ma setax jagħmilha waħdu, dan kiseb il-fondi mill-Unjoni Ewropea u m'għandix dubju bil-biljun li issa Dr. Gonzi kiseb ftit jum ilu, il-Gvern ħajkompli jisaħħaħ l-edukazzjoni tagħna u jkompli jinvesti. Dawn kienu wħud mill-kummenti li għaddew iż-żgħażagħ miġbura f'San Ġiljan għal laqgħa taħt it-tinda mal-Prim Ministru bit-tema ewlenija tkun l-edukazzjoni. Kellem ma' ħafna studenti fil-kors tiegħi, speċjalment l-Erasmus students li jiġu minn barra. Dawn is-studenti meta nibda nikkellimhom jgħiduli imma inti inkom hawnhekk għandkom kollox. Għandkom kollox, mhux qegħdin tipprotestaw fit-toroq bħalna. Aħna id-dar qegħdin nipprotestaw kontra l-Gvern għax irridu nħallsu l-edukazzjoni tagħna. U affarijiet oħrajn, inkom xejn, inkom vera fortunati li għandek Gvern li jemmen fis-studenti. Taħt it-tmexxija tiegħek Prim Ministru, l-istudenti gradwati jiċċelebraw miegħek ġew u mhux jipprotestaw fit-toroq. Grazzi ħafna. Waqt il-laqgħa qalb iż-żgħażagħ il-Prim Ministru fakkar fl-investiment kbir li qed isir fl-edukazzjoni fejn dalwaqt jiġi inawgurat il-bini l-ġdid tal-ICT fl-Università. Il-binja li hemm tal-IT issa inalqet bil-ħġieġ u dalwaqt sa ninawgurawha fl-Università. Il-Prim Ministru rrefera wkoll għal kuntatti li għamlu kumpaniji barranin ma' pajjiżna, kumpaniji li jridu joħolqu opportunitajiet ta' xogħol fis-settur tal-logħob diġitali. Diġà għandna 6 kumpaniji minn barra u li għajduli li fil-5 snin li ġejjin irridu jinħolqu minimu ta' 600 post ta' xogħol ġdid f'dal-qasam. F'din il-laqgħa li magħtula ndaqqet ukoll mużika live minn grupp ta' żgħażagħ ħadu sehem studenti universitarji, studenti mill-Junior College, studenti li kienu jattendu l-Higher Secondary u oħrajn li qegħdin fl-aħħar sena tas-sekondarja.